Fil-mixja ta' dan ir-Randan imqaddes tas-sena tal-Ġublew 2025, xtaqt li jigwidana l-Apostlu missierna San Pawl. Fit-tieni qari fil-Qudiesa ta' nhar ta' Ħadd nisimgħu kelma tiegħu minn diversi ittri li kiteb lil komunitajiet madwar il-Mediterran. Aħna s-saċerdoti ħafna drabi ma jkollniex l-opportunità nikkummentaw kif jixraq fuq dan il-qari mill-Apostlu missierna, u għalhekk din is-sena x-xewqa tiegħi hija li bil-mod il-mod aħna nixtarru u nirriflettu fuq il-kelma tal-Apostlu missierna f'kull ħadd ta' dan ir-Randan imqaddes, inkluż ukoll il-ġimgħa mqazza u l-Għid il-Kbir. Fl-ewwel ħadd tar-Randan, is-silta mill-Apostlu missierna imeħuda mill-ittra li kiteb lir-Rumani. Ħuti, xi tgħid l-Iskrittura? Il-kelma qiegħda ħdejk, f'ommok u f'qalbek. Jiġifieri l-kelma tal-fidi li aħna nxandru. Għax jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Wieħed jemmen f'qalbu biex ikollu l-ġustizzja u jistqarb xufteh biex ikollu s-salvazzjoni. L-Iskrittura tgħid, kull min jemmen fih ma jintilifx. Ma hemmx għażla bejn Ludi u Grek u s-sit ta' kulħadd u għani ma' dawk kollha li jsejħulu, għax kull min isejjaħ isem il-mulej isalva. Din il-kelma tal-Apostlu missierna hekk kif nibdew ir-Randan tfakkarna li aħna qed nibdew mixja li fiha nilqgħu imħabba speċjali li l-Apostlu missierna isejħilha grazzja, imħabba mogħtija b'xejn. Mela ma nistriħux fuq dak li se nagħmlu f'dan l-istaġun qaddis, għalkemm l-istedina hija li nagħmlu penitenza, li niċtu lil nfusna, li nagħmlu opri ta' karità. Imma il-kelma tal-Apostlu missierna issaffina mill-pretenzjoni li b'dawk l-opri qaddisa li se nagħmlu fir-Randan se neħilsu lil nfusna u ma pjuttost bi putieqa biex qalbna tinfetaħ għal grazzja ta' Alla, għal din l-imħabba kbira. Jekk inti tistqarb f'ommok Ġesu u l-mulej u temmen f'qalbek li Alla qajmu mill-imwiet, inti s-salva. Mhux kwistjoni ta' se tagħmel, imma qalbek fejn qiegħda.